Tnediet l-anteprima tal-programm kulturali ta' Valletta 2018 b'ġabra ta' proġetti u avvenimenti artistiċi u kulturali li hemm ippjanati għas-sena d-dieħla. Permezz ta' ċerimonji uffiċjali l-Belt Valletta tibda s-sena tagħha bħala Kapitali Ewropea tal-Kultura fl-20 ta' Jannar. Mario Filip Azzopardi, direttur artistiku tal-avvenimenti speċjali, fisser kif bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-ftuħ se jkun hemm spettakli dinamiċi varji f'erba' spazji miftuħa tal-Belt Valletta. Dawn huma l-Funtana ta' Tritoni, il-Pjazza ta' Kastilja, il-Pjazza ta' San Ġwan u l-Pjazza ta' San Ġorġ. F'dik il-ġurnata ħassir għal 5 darbiet. Ġifieri kull rappreżentazzjoni ħatibda fis-7, fit-8, fid-9, l-10 u l-11 u inti tagħżel fejn tmur minn waħda l-oħra tagħmel il-programm tiegħek, jiġifieri timxi skont il-flow li ħanorganizzaw il-kurrent li ħanorganizzaw mal-Belt. Huwa qal li se jkun hemm numru ta' attrazzjonijiet fosthom il-partiċipazzjoni tal-Kumpanija Internazzjonali tal-Akrobazija l-Affura del Sbaos, spettaklu miż-żeffiena ta' Sfin Malta u projezzjonijiet diġitali madwar il-Belt kollha. Iċ-Chairman ta' Valletta 2018 Jason Mikallef qal li ċ-ċelebrazzjonijiet tal-Kapitali Ewropea tal-Kultura si jieħdu xeħta ta' festa mal-Gżira kollha. Għalli huwa programm kulturali msejjes fuq legat biex meta tispiċċa l-2018 ikun hemm kontinwità. Legat li dwaru se jressaq żewġ proposti. Fondazzjoni Valletta 2018 ix-xogħol tagħha u l-ħaddiema tagħha jintirtu f'aġenzija kulturali għal Belt Valletta b'mod speċjali biex ix-xogħol ta' festivals li ma tagħmilx il-Kunsill Malti tal-Arti bħal Valletta Green Festival, iċ-ċelebrazzjonijiet tal-aħħar tas-sena, il-Valletta Pageant of the Seas, il-Valletta Malta Fashion Week u festivals oħrajn, il-kunċett ta' Strada Stretta li għandna programm kulturali u direttur artistiku fih għas-sena kollha alla ħares jispiċċa jew jifqaf wara li tgħaddi l-2018. Allura in a nutshell dan hu s-sens ta' din l-Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta. Il-proposta l-oħra hija li għall-ewwel darba pajjiżna jibda ta' kull 3 snin f'lokalità differenti kull darba jiċċelebra l-kapitali lokali kulturali tiegħu.